Buonasera! Għalli, għalli, għax issa ista drajna. Aħna jgħidak il-mħasġa. Għaxe, tkellem Aziz, tkellem hi. Iżgħal minnkom Aziz bib tal-komitatu, grazzi tal-li naqattu maħna il-lum, l-ovel ġurnata tal-ġimma, għal dawn il-ħames minuti, għabel l-ħabariet ta' tmien. Jien mhux nistgħu nidħol bejn jien. Lilek kont se ngħid illi drajt illi l-preżenza tiegħu ma tkunx hawn u li x'inhu rridu mbaxxulu jew nixel niftħu luftit iktar. By the way. Ma ngħidulek darba, jekk tipprova terġa' tbaxxi l-sound, noħroġ jiddi minn ġewwa l-monitor u nġibek ħdejja. Tajjeb? Ftit tal-ġranet ilu smajna sfortunatament kif il-Eurovision għal din is-sena ser jieħu break, veri mhux ser isir u din ser tkun l-ewwel darba. Iwa, 64 sena, eh? 64 sena l-Eurovision mhux ser isir għall-ewwel darba. U smajna wkoll fejn diversi pajjiżi qed jiddeċidu jekk itellgħu l-istess grupp jew inkella kantanti li kellhom, jew inkella dawk li ser jiqpgħu bl-istess jew ser ibidlu. Insomma, u smajna daqsxejn affarijiet ukollna daqsxejn ukoll. Konċernati fejn tidħol Destiny. Issa ovvjament din id-deċiżjoni ġabet magħha diversi reazzjonijiet fosthom reazzjonijiet ta' diżappunt. Iddiżappuntajt ruħek inti Luk, pereżempju? Iwa, jiena kif taf inti ran il-dira fan ta' l-Eurovision u anke ħbib tiegħi li huma fans kbar ġifieri għamlu f'album ħafna u ġieħ kbir biki u teżist ta' snin. Ekku, din is-sena ġifieri konna ngħaddu mingħajr dik il-Eurovision Night, però naħseb li qed ikollna nights. Iktar minn Eurovision Night, Ronnie, dik hemm dik il-Eurovision Week li għal Maltin tiswa ħafna. Fi żmien kien ikollok lil Lajlin Montezin, pereżempju, tieħu l-intervisti tal-kantanti. U din is-sena ma se jkollna. Tispjaċir kif, però isma'. Twedġawx biss dawk il-bib kollha tajlin għaliex dejjem tiegħek bekki qiegħed fuq YouTube. Però okej. Isma, skont l-isqarrija li ħarġet li biju, basikament qabel ma tieħed id-deċiżjoni li Eurovision mhux ser isir għal din is-sena, kellhom diversi options li bdipruvaw jevalwaw daqsxejn. Fosthom pereżempju illi l-Eurovision xorta waħda jsir f'Rotterdam bid-differenza illi fil-arena jkun hemm ġust delegazzjoni tal-pajjiż, jiġifieri ssir behind closed doors u l-fans ma jkunux hemmhekk. Però qalu ovvjament xorta hemm problema għaliex id-delegazzjoni xorta jkollok ħafna nies qegħdin flimkien. Option oħra kienet illi kull kantant jibqa' f'pajjiżu għat il-performance tijaw f'pajjiżu imma xorta waħda li l-Eurovision isir live. Mux idea ħazina. Jien ma nabiex magħha kif saqsu lili. Ma kont se nsaqsik infatti għandi xi pajtni inti li inti kantajt u din dawk il-miljuni bil-kamera snizli minn kullu kien. Xi tħoss. Jiena bħala minn perspettiva ta' kantanta ma narix vera sabiħa x'ewwel qed inti tuħu peċir tkanta qoddim ammont ta' nies, ġifieri il-fans. Il-fil. U l-fans jagħmluh il-Eurovision, ġifieri l-atmosfera li jkun hemm fl-arena hija xi ħaġa inkredibbli. Mhix vera l-kantant li ma jsifirix tiqpa' f'pajjiż u jkanta din m'hemmx sodisfazzjon fiha l-ħaġa, ġifieri f'dak l-aspett naħseb nippreferi ma jsirx. U jisir sena d-dihla, fl-opinjoni tijaj. Għandi farka news, jek t-ixti u naddu ilkom. Issa, dana il-kantanti. Scoop, għal tal-ġelati tajjeb. Għandi scoop, kif kienet jgħid il-ħabib tijaj Luk. Illi il-kantanti li kienu se jipparteċpaw din il-sena, mux automatikament se jipparteċpaw il-sena d-dihla. U l-ura di ħolqot naqra aktar interess. Dik tiddeċidija id-delegazzjoni. Jiena qed naħsub li l-Maltin diġà ddeċidew li se tmur Destiny, ma nafx. Missom li wkoll. Ma nafx. Kellek pajjiżi pereżempju bħal huwa Sweden li huwa pajjiż kbir ħafna fil-Eurovision ikun mistenni kull sena u din is-sena kellhom Dimamas, dawn Dimamas mhux se jitilgħu is-sena d-dieħla u saħan sitra. Għaliex se jieħdu ħsieb it-tfal. Le. Sorry. Jaddi kummenda se waqgħa l-argumenti kollha. Imma il-Melody Festival, niġifieri, il-kontest li għamlu festival. Iqafta. Isna meta kien ikollna aħna il-Malta. Eżatt, li għamlu Sweden biex jagħżlu l-kantant mhux ser isir ukoll, jiġifieri most probably Sweden mhux ser tieħu sehem. By the way, sar messaġġ minn Valentina Rossi li qabdet numru ta' kantanti biex jibgħatu messaġġ il Destiny rajtuh. Iwa ħelu kien ħafna. Valentina, għalfejn ma ċempilkliex lili. Ron, kantanti. Mux papi. Jien ma miltux ukoll, setgħu forsi telefon number tiegħi. Ngħid ġifieri, għalwaħda tnejn. Saħħa ma ċempiltux lili ċemplu lilna. Ma apart il-Eurovision kien hemm ħafna iktar avvenimenti li s'issadhom question mark hemm Malta, fosthom pereżempju l-Isle of MTV, il-kunċert ta' Céline Dion, ġifieri dawn huma affarijiet li imma ma smajna xejn. Ma nafx li se jsiru. Dawn ħajsiru dan waqt, jiġifieri qed ngħidu xar xar oħra.
Unaħseb tant huma avvenimenti kbar tal-massa li mhux ser nilħqu jkun kollox għandna. Anzi, laħaq sar il-Malta Music Awards. Anzi, ħaqna rajnik dak il-qalġit nofsu li biex. Naħseb tagħmel ħina x'qed inżomm. Ejwa, tlaqna.